Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia nida skema ta' 20 miljun euro ta' fondi Ewropej immirata sabiex tgħin lin-negozji u intrapriżi jinvestu fil-qasam tar-riċerka, żvilupp, teknoloġija u innovazzjoni. Skema li stendirizza 4 miżuri ewlenin li huma studju, implementazzjoni ta' proġetti, investiment f'infrastrutturi, riċerka u innovazzjoni. L-iskema ġiet imnedija fil-preżenza tal-Kamra tal-Kummerċ bil-President tal-Kamra tal-Kummerċ, Frank Farrugia, kellu kliem pożittiv għal mod ta' kif skemi bħal dawn sejnu lin-negozji. B'din iskema sa tiftaħ orizzonti ġodda fejn riċerka fi prodotti ġodda, fi prodotti li ma konniex insibu għajnuna fuqhom. Skema bħal di tin iktar ċans biex nkunu iktar kompetittivi biex il-kost tagħna jonqos u biex kif għadt anke fl-speech tiegħi nkunu nistgħu nikkompetu ma' pajjiżi oħra sew fl-Unjoni Ewropea u sew barra mill-Unjoni Ewropea. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia qal li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jgħin lin-negozji f'pajjiżna. Fisser kif l-oqsma tar-riċerka, żvilupp u innovazzjoni huma l-futur u huma kruċjali mhux biss għall-ekonomija Maltija imma globalment. L-importanza ta' dan il-fondi huma fid-dawl u fil-perspettiva illi fil-waqt li Malta mexxa l-qoddim fit-tkabbir ekonomiku f'industri oħra fejn jidħol riċerka u żvilupp Malta qed taqa' lura. U allura indirizzajna dan propju b'fondi Ewropej illi rnexxina nġibu għal pajjiżna. Dr. Farrugia qal li l-valur miżjud ta' din l-iskema u li l-intrapriżi jisfruttaw il-potenzjal ta' tkabbir tagħhom bħala riżultat ta' żieda fil-kompetittività permezz tal-involviment fir-riċerka, l-iżvilupp teknoloġiku u l-innovazzjoni.